Laqda żgħażagħ b'Reuse Dinglin b'impenn speċjali hekk kif se jniedu inizjattiva ambjentali. Kull sena żgħażagħ Dinglin jorganizzaw waħda mill-akbar attivitajiet miftuħa għal pubbliku b'majjallata li sservi l madwar 500 persuna fis-sena. Din is-sena Dinglin ser jippruvaw ixejnu kważi għal kollox l-iskart prodott mill-majjallata. Dan b'impenn speċjali li ħeġġeġ lin-nies iġibu l-pożati u l-platti tagħhom id-dar minflok l-użu ta' prodotti li jintremew wara użu wieħed. F'intervista ma' Net News il-koordinatur taż-żgħażagħ b'Reuse Dinglin spjega dan l-impenn u l-ħidma partikolari tal-għaqda u ringrazzja wkoll lin-nies tal-appoġġ assolut li wrew. U għalan huwa fundraising għal-Briju ta' filgħodu tal-marx ta' filgħodu tagħna. Mbagħad li għamilna differenti dis-sena qed inħejju lin-nies biex iġibu l-pożati magħhom biex bekk nkun nistgħu ngħinu l-ambjent. Flimkien marħu l-oħra ħadd Dingli ser iwaqqaf għal kollox l-użu tal-bżieżaq fil-festa tagħhom fl-isforz favur it-tnaqqis tal-plastik. Ma' Net News tkellem ukoll il-Kunsillier Nazzjonalista David Vassallo li huwa membru tal-Kumitat Festa Esterna ħadd Dingli li spjega l-ħidma u l-preparazzjoni rikjesta għal festa bħal din. Il-Kumitat Festa Esterna ġewwa ħadd Dingli huwa l-entità responsabbli mill-organizzazzjoni kollha tal-festa esterna, jiġifieri qed nitkellmu fuq dak li huwa armar, id-dwal u d-dekorazzjonijiet tat-torof, dak li huma banet, dak li huwa nar bħalissa jkun qed jilħaq l-qofol tiegħu, però jkun hemm xogħol ta' preparazzjoni partikolarment f'dak li huwa fundraising u f'dak li huma proġetti ġodda matul is-sena kollha. Hawnhekk tajjeb ngħidu li hija lokalità fejn hawn festa waħda u allura ninġabru kollha flimkien komunità waħda irħal kollu biex jiċċelebra din il-festa flimkien. U allura dawn l-attivitajiet propju mbagħad tal-aħħar ġranet huma il-qofol fejn tara n-nies kollha tal-lokalità, il-komunità kollha li tinġabar flimkien u tiċċelebra flimkien il-festa ta' Santa Marija. Il-qofol tal-festa jintlaħaq fi tmiem il-ġimgħa is-sibt u l-ħadd bil-marċi u diversi attivitajiet li jolqtu lil kulħadd.